Merba tfal, nilqakom għal-rok noħra, jina Mirjam u l-lum ħanaqraw storja oħra. Miegħi għandi lil-Matti, ejja Matti għax bdejna jissa. Fej kont kemm domt? Kienet jinħasel, bravu, u l-istorja tal-lum jisima ninħasel biex inkun nadif eżatti mela, miktub minn Angel Marie Haber, pubblikazzjoni BDL. Mela radan it-tifel, għara kemm għandu bżiża. Ejja ħanaraw x'sa jiġri. Jien inħobb ninħasel fil-banju bl-ilma fietel u sappuni fuq. Xriħat tfuq, riħat afraw li qed ixxompali. Qed ixxommu riħat fuq. ċluf. Kemm inħobb inċafċaf l-ilma. Tħobbu ċafċfu fl-ilma? Kif iċċafċaf inti? Ekkux veru. Ara kemm għamel bżiżaq. Ħafna bżiżaq ta' sapun kbar u żgħar. Itiru l-fuq u l-fuq. Ara kemm hawn bżiżaq. Waħda, 2, 3 bżiżaq tas-sapun ma' kull imkien. Ara kemm hemm sabiħ. Fuq xari, ara għandu l-bżiżaq fuq xaru, fuq imnieħri. Kull imkien. Fuq widnejja, hawnhekk. Fuq spallejja. Fuq subajja ta' jdejja. Fuq żaqi. Titara x'għax veru. Fuq irkubtejja, hawnhekk. Fuq subajja ta' saqajja. Għaw isfel u ħanaraw. U kullum kien nipprova naqbad il-bżiżaq tas-sapun. Imma x'jiġri meta nippruvaw naqbdu l-bżiżaq? X'jiġri tfal? Bum pa bum! Jinfaqgħu spiċċaw il-bżiżaq tas-sapun. Meta mmissuhom jinfaqgħu, mhux veru? Spiċċaw. Il-banju tiegħi lest. Issa sa nagħmlu x'nagħmlu wara li nħasslu. Proset nużaw ix-xugaman. Nitgeżwer ġo x-xugaman biex nixxotta u rridu nixxottaw sew veru. Nixxotta l-pupu li jinħasel miegħi wkoll anke l-ġugarelli li ndaħlu fil-banju bħal papra, karozza, vapur. Kemm aħna ndaf, kemm hu nadif. Biex ninħasel nuża terra, ħarqa jew qalzitta taħt, face cloth, sapun u xugaman. U hekk spiċċajna din l-istorja li jisimha ninħasel biex inkun nadif. Issa Matti, trid tagħmlu attività flimkien? Iva, ħanajlek sa nagħmlu. Trid nagħmlu bżiżaq. Tafu tagħmlu bżiżaq intom tfal. Ejja ħanamluhom flimkien, ejja ħanurikom kif nagħmluhom tajjeb. Mela, mur poġġi bil-qeda hemm, ħalli nagħmluhom flimkien. Għajdilhom saħħa tfal. Mela, għal din l-attività għandna bżonn ftit ilma fietel, ftit zokkor, ftit sapun li naħslu il-platti bihom, kuċċarina, kontenitur. Kif ukoll pipe cleaner. Ħanurikom għax għandi bżonna di. Mela l-ewwel ma rridu nagħmlu għalli nitfgħu l-ilma fietel, noqogħdu attenti li ma jkunx jaħraq. Ngħidu xi ħadd li hu ikbar minna. Jiena l-ħaqt ġibt tazza oħra
nitfaw it-sokkor. Bissejjetek. U nħawdu. Nużaw naqra fitel biex jilħaq jinħal ftit it-sokkor. U nitfaw is-sapun. Dan huwa li nuża biex naħsel il-platti biex niftehmu. Ġifieri li nsibuh fil-kċina ta' kuljum. Hekk u nħawdu. U nħalluh joqgħod. Importanti li nħalluh joqgħod sakemm jinħal it-sokkor. Issa sa dan it-tant ħanurikom kif nużaw biex nagħmlu biex nonfħu l-bżieżaq. Mela għandna bżonn din il-pipe cleaner. Indawruha fuq subajna hekk, ara vera sempliċi din. Nagħmlu ċirkotont. Naqbdu it-tarf. Nurikom sew wara. Mela, ħanuża ċirku nagħmlu iktar dejjaq ta' biex tistgħu taraw sew hekk. U di tiġi tondara. U mbagħad xin joqgħod is-sapun indefsuha u nonfħu. Issa dan ħanħallih joqgħod għal madwar siegħa oħra biex imbagħad noħroġ flimkien ma' Matti fil-ġnien u noqogħdu nonfħu naqra bżieżaq. Nispera li ħadtu gost miegħi flimkien ma' Matti u jien narakom darb'oħra. Saħħa tfal!